Il-membri tal-gvern jinsabu mifxula b'dak li ħireġ minn Vince Muscat il-Koħu, jiġifieri l-allegazzjonijiet li qed jagħmel fil-konfront ta' wieħed minnhom stess. Allegazzjonijiet li fihom il-Koħu qed jorbot ministru fil-kabinett ta' Robert Abela ma' każ kriminali kbir li seħħ ftit ta' snin ilu. Interessant il-fatt li l-Ministru Carmelo Abela u dieħel fil-Parlament iddeċida li jwieġeb billi jgħid li mhux hu il-Ministru implikat. Jina niċħat kategorikament. Għax kien hemm min qed joġbu iżeffen ismi fin-nofs niċħat kategorikament dak li qed jingħad. Fil-waqt li uħut mill-Ministri għażlu li jibqgħu deħlin u għat-tieni jum konsekuttiv ma jwiġbux għal mistoqsijiet dwar dawn l-allegazzjonijiet goffi fil-konfront ta' kollega minn tagħhom, oħrajn taw tweġibiet differenti. Bil-Ministru José Herrera jindika li t-tieni talba għall-maħfra tal-Koħu mistennija titla' quddiem il-kabinett. Dan kollu fil-waqt li l-Prim Ministru baqa' mistoħbi fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja. Bonġu Ministru, Ministru komda, Ministru fil-kabinett li ġar rispondejt kon fuq din il-tux, għalhekk irġajna ġejna llum Ministru għax ma weġibtux. Naħseb jekk l-Oppożizzjoni trid tagħmel xi allegazzjonijiet inkluż. Jiena minix l-Oppożizzjoni, jiena ġurnalista, jiena qed nistaqsik mistoqsija sempliċi ħafna, kellimkom il-Prim Ministru jew le? Kom di intom tafu li bejnietkom ministru li huwa implikat f'każ kriminali. U taħseb li l-Prim Ministru m'għandux dmir li saqsikom? Ma dakx qed allegani. Dakx qed allegani. Dakx allega l-Koħu mhux jien. Ma li qed tirrepeti l-allegazzjoni tiegħek. Iġi ma intemx taħmluh il-Koħu issa. Naħseb weġibtek. Dak li aħna nagħmlu mhux ħa niġi hawnhekk biex ngħidu lilek. Ma nindaħalx fix-xogħol tal-Prim Ministru. Grazzi. Onorevoli Prim Ministru għajtilkom. Inti taħseb li Ministru li se jkun implikat f'dawn l-akkużi li qed jagħmel il-Koħu se jkun kapaċi jivvota biex il-Koħu jingħata l-maħfra? Meta titla' quddiem il-kabinett. Il-kwistjoni, dawn il-kwistjonijiet jiġu kollha riżolti. Stennejna lil Robert Abela għal tul taħin quddiem Kastilja madankollu l-Prim Ministru baqa' ma ħariġ biex jwieġeb għal mistoqsijiet tagħna. U ħireġ mill-Parlament ftit tal-ħin wara, il-Ministru Carmelo Abela baqa' mixi u ma weġibx. Fost l-oħrajn dwar jekk għadux jemmen li Vince Muscat il-Koħu qed jgħid il-verità. Wara li l-gvern taħ maħfra presidenzjali biex jikxef dak kollu li jaf b'rabta mat ta' każijiet kriminali. Ministru, tista' tikkonferma li ma jtilkomx il-Prim Ministru biex ikellimkom wieħed wieħed? Ministru, għadek temnu l-Koħu? Tajtuħ maħfra presidenzjali intom, temnu l-Koħu? L-allegazzjonijiet li qed jagħmel temminhom? Ministru, ma tridx twieġeb? Kristina Majra, Alnet News, mill-Belt Valletta.